Il-lejla fid-Dar Ċentrali bdiet laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. F'din il-laqgħa ta' madwar 80 membru preżeduta minn Elix Perici Kalaxxone għaddejjin ħafna battibekki dwar id-deċiżjonijiet li għandu jieħu l-kap u dawk id-deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu fil-konfront tal-kap. Diversi partitari nazzjonalisti jinsabu barra d-Dar Ċentrali u bdew jiffirmaw fuq karti. Mhux eskluża petizzjoni spontanja fejn dawk favur Adrian Delija qed jitolbu għat-tkeċċija tad-deputati nazzjonalisti li sfiduċjaw lil kap nazzjonalista l-ġimgħa li għaddiet. Deru wkoll deħlin deputati nazzjonalisti favur Adrian Delija li bdew jattakkaw lil dawk id-deputati li ġimgħa ilu sfiduċjaw lil kap nazzjonalista. F'ħin minnhom tfaċċat Teris Komodini Kakija li trid tieħu post Adrian Delija bħala kap tal-Oppożizzjoni. Fil-waqt li qalet li l-Partit Nazzjonalista dejjem fittex l-għaqda, inqalet kommissjoni sħiħa b'uffiċjali ta' sigurtà tal-Partit tal-Pjetà kienu kostretti jgħalqu l-bibien prinċipali tal-istamperija. Partit Nazzjonalista dejjem fittex l-għaqda u se jkompli fittex l-għaqda. Azzjoni kostituzzjonali kontra d-deċiżjoni tal-President? Azzjoni kostituzzjonali kontra d-deċiżjoni tal-President? Kap irid jiġi deċiż. Ejja. Terġax tagħmel.